Ħafna qed juru tħassib tagħhom fuq kif modijiet u toroq fil-kampanja qed jingħataw il-konkrit tant li bosta persuni fuq il-midja soċjali qed jgħidu li ċertu toroq bħal witt l-isqof u anke witt is-sewda spiċċaw qishom bypass. Ħaddiema tal-Gvern u ta' Infrastructure Malta intremħu fl-aħħar jiem jitfgħu il-konkos f'dawn it-trejqiet b'danni u ħsara għall-flora u l-fawna fit-truf tal-passaġġi. Ix-xogħol mill-Gvern sar mingħajr lanqas biss ħareġ permess għax-xogħol kif konfermat minn stqarrija tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi. Dan infatti jirriżulta f'erda ambjentali. Alfred Baldacchino, ambjentalista li serva u għadu jservi f'numru ta' NGOs, qal il-Ministru Ian Borċ kien jaf li dan ix-xogħol qiegħed isir għax wara kollox sar fil-kostitwenza tiegħu. Baldacchino kompla li huwa tajjeb il-bdiewa nataw l-għajnuna iżda x'għajnuna hi li sar it-twessieħ tal-passaġġi għal pleliqi b'riżultat li tmissu l-ħitan tas-sejjieħ u nqerdet il-biodiversità taż-żona. Huwa qal li żgur mhux forsi mhux sew li l-ħitan tas-sejjieħ ġew qishom mhuma xejn b'effett ħażin fuq il-bdiewa. Fid-dawl ta' dan huwa elenka wkoll numru ta' direttivi Ewropej li obbligaw lil dawk responsabbli b'numru ta' regoli biex l-ilma ma jinħelix fil-widien tagħna. Baldacchino qal li żgur mhux forsi li l-European Union Water Framework Directive ma taċċettax li jsir xogħol hekk fejn l-ilma tal-wied jattibis minn kanal żgħir. Dwar dan Jason Azzopardi il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent sostna li qed jagħmel pressjoni l-President tal-Kumitat Parlamentari għall-Ambjent u l-Ippjanar biex dan ix-xogħol li qiegħed isir ikun fl-aġenda tal-Kumitat u għatenna li dan ix-xogħol qed jeqret l-ambjent u qed jagħmel numru ta' ħsarat fuq il-ħitan tas-sejjieħ. Ambjentalisti oħra li tkellmu magħna qalu li dan il-konkos qed jeqret ukoll il-biodiversità tal-inħawi fejn anke il-passaġġi fejn is-soltu jgħaddi l-ilma ġew imblukkati bil-konkrit.